Tesserati għal-omorhom fil-Partit Nazzjonalista mhux se jkunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-istess partit wara li għal xi raġuni misterjuża tqaċċtu minn fuq ir-reġistru tal-votanti. Artiklu fil-faċċata ta' The Malt Independent żvela li l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista iddeċida li qaċċat numru ta' tesserati li ħallsu sħubija tagħhom minn fuq ir-reġistru tal-votanti bla ma għarafhom u mingħajr ma tom spjegazzjoni għal din id-deċiżjoni. L-istess sorsi żvelaw li għad ta' individwi oħrajn li ħallsu l-isħubija tagħhom fil-Partit Nazzjonalista għal-omorhom ukoll ilmentaw li ma setgħux jiġbru d-dokument tal-vot tagħhom wara li jisimhom ma baqax jidher fuq ir-reġistru. L-istess sorsi qalu li minkejja li pruvaw jingħataw spjegazzjoni minn band oħra wara li uffiċjali tal-partit naqsu milli jagħtuhom widen, skoprew li ma kinux aktar membri. Meta mafus dwar it-tneħħija ta' tesserati għal-omorhom, kellima l-Partit Nazzjonalista ċaħad dawn l-istqarrijiet u insista li kull membru li hu tesserat għall-omru għadu fuq ir-reġistru, sakemm ma neħħewx lilhom infushom. Madankollu mal-Gazzetta, tesserat għall-omru li ċaħad mill-voti wera sħubija tiegħu li turi b'mod ċar li huwa tesserat għall-omru. Konferma ta' dan ta' wkoll attivista kbira nazzjonalista Minħal Urmi li fetħitilha fuq il-medja soċjali dwar kif tesserati tal-partit iċċaħdu mill-vot. Dawn id-dikjarazzjonijiet qed isiru fl-isfond ta' bosta stqarrijiet minn esponenti nazzjonalisti li l-koll sostnew li l-elezzjoni għal kap hija waħda imbabsa. Fosthom Simon Merċieqa li fl-2013 kien ma' dawk li kitbu rapport ta' telfa tal-Partit Nazzjonalista, u Roderick Caruana, membru fil-Kumitat Sezzjonali ta' Raħal Ġdid li kellu jagħmel appell fuq Facebook war li ċaħduh mill-jett tiegħu li jivvota. Intant, b'reazzjoni għal dawn l-aħħar akkużi, il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija biex jgħid li l-elezzjoni hija waħda ġusta, serja, trasparenti u li toffri l-istess ċansijiet lil kulħadd. Dlonk iżda kienet it-tweġiba ta' Frank Portelli, wieħed mill-erba' li kkandida lilu nnifsu għal kariga ta' kap, meta fuq il-profil tiegħu fuq Facebook tella l-istqarrija sħiħa tal-Partit Nazzjonalista u kiteb fuqha ħanejdilkom ċajta.